Dettalji ġodda jqanqlu iktar mistoqsijiet brabta mal-iskandlu tal-għoti tal-commissions fuq ix-xiri taz-zejt mill-EneMalta. Id-dettalji ġodda pubblikati mill-gazzetta The Sunday Times ipoġġu fiċ-ċentru tal-attenzjoni l-Ministeru tal-Finanzi immexxi minn Tonio Fenech li fl-aħħar snin kien ukoll politikament responsabbli mill-EneMalta. The Sunday Times tirrapporta kif fl-2011 il-Ministeru ta' Tonio Fenech irċieva file b'dokumenti relatati man-negozju ta' George Farrugia ma' kumpaniji li importaw iż-żejt lejn Malta. Fost id-dokumenti hemm invoices li Farrugia bat lill-kumpanija taż-żejt tozza. Fuq il-bażi ta' dan il-file qed jintqal li bdiet investigazzjoni dwar frodi tat-taxxa fil-konfront ta' Farrugia, il-persuna li fil-jiem li għaddew ingħata l-proklama mill-Kabinett. Mhux magħruf jekk fil-file li għaddant il-Ministeru ta' Tonio Fenech kienx hemm ukoll dokumenti u emails li ħarġu fil-pubbliku xahar ilu meta kienu pubblikati mill-gazzetta Malta Today u li fuq il-bażi tagħhom bdiet investigazzjoni kriminali mill-Pulizija dwar l-iskandlu tal-għoti tal-commissions. Il-mistoqsijiet ikomplu jikbru anke għaliex The Sunday Times issemm investigazzjoni li saret fl-2010 fil-konfront ta' George Farrugia fuq talba ta' Hutu stess fuq suspetti li kellhom fejn instab li Farrugia ħamas 6 miljun euro nofs f'commissions li suppost marru fil-kumpaniji ta' Hutu. Fl-investigazzjoni ġew anke analizzat il-computers ta' Farrugia u tal-mara tiegħu fejn kien hemm emails mibgħuta lill-kumpanija taż-żejt tozza u trafigura u fejn instab li Farrugia talab ħlasijiet minn dawn iż-żewġ kumpaniji li ammontaw għal miljun euro. Madankollu jintqal li kien hemm ħafna invoices li kienu nieqsa. Mistoqsi minn The Sunday Times jekk għax kien konxju minn din l-investigazzjoni fil-konfront ta' George Farrugia li Hutu stess talbu li ssir, il-Ministeru tal-Finanzi wieġeb li ma kienx konxju. Dawn l-aħħar żviluppi għanqlu mistoqsijiet ġodda dwar meta l-ogħla esponenti tal-Gvern setgħu saru jafu għall-ewwel darba b'dettalji dwar l-iskandlu tal-għoti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt mill-EneMalta.Sal-lum il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fiktar minn okkażjoni waħda qal li l-Gvern sar jaf għall-ewwel darba bl-għoti tal-commissions meta d-dettalji kienu pubblikati mill-gazzetta Malta Today xahar ilu.